Għawdex tagħna ngħidu aħna Għawdex tagħna u l-Partit Nazzjonalista ta' Għawdex. B'dan il-mod il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fetaħ id-diskors tiegħu waqt attività politika fin-Nadur Għawdex. Skont Lawrence Gonzi kull ma sar f'Għawdex sar mill-Partit Nazzjonalista. Nistgħu ngħidu ħafna affarijiet fuq x'għamilna fil-5 snin, fl-10 snin, fil-snin li għaddew dwar Għawdex hawnhekk kull ma saraw għamlu l-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċo Oliver qal li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija bbażata fuq it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi li fl-aħħar 8 snin għamel għażliet responsabbli. Aħna f'daw l-aħħar 8 snin rajna tmexxija soda tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Pawlu Borċo Oliver ftaħar li l-Partit Nazzjonalista temm il-leġislatura biss meta ritu. Temmejna il-leġislatura tagħna fejn ridna aħna. Huwa qal li l-Maltin u l-Awċin ma jridux jisimgħu aktar dwar it-traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Issa mhux iktar l-enerġija. Fl-istess jien Simon Busuttil sejjaħ il-proposta li traħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala daħ fil-wiċċ. Din il-ġimgħa kellna proposta tal-Partit Laburista dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma illi ma kienet xejn ħlief daħ fil-wiċċ. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista ser imur għal dawn l-elezzjonijiet b'wiċċu minn quddiem. Ħammorru għal din l-elezzjoni ġenerali b'wiċċna minn quddiem. Ħammorru b'riżultati konkreti. Dwar dan il-Ministru Giovanna De Bono qalet li fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għamilna għażliet responsabbli, ħadna deċiżjonijiet tajbin illi tejbu il-kwalità tal-familji tagħna. Waqt l-attività politika fin-Nadur spikkat il-preżenza tal-kuntrattur u l-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo li fl-aħħar snin ingħata l-kuntratt biex jibni l-Power Station tal-BWSC.